Madwar 250 familja minn Birzebbuġa se jibbenefikaw minn skema ta' double glazing li ġiet estiża wara l-iskema pilota li tħabbret is-sena l-oħra. Dan tħabbar f'konferenza l-aħbarijiet mill-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli u l-Ministru għall-Enerġija Michael Farrugia fejn tqal li l-Gvern se jkun itaħallas 90% ta' massimu ta' 2000 euro meta wieħed ibiddel l-aperturi. Il-Ministru Farrugia Portelli qalet li dan se jsir b'investiment ta' €900,000 mill-Korporazzjoni tal-Port Ħieles. Il-Gvern huwa impenjat li l-diffikultajiet li rajna tul is-snin f'Birzebbuġa ikunu indirizzati primarjament il-budget ħabbar żewġ miżuri, shortship li beda il-proċess issa għal fażi li jmiss u b'din l-iskema biex wieħed jindirizza il-ħsejjes li jkun hemm matul il-ġranet normali tipiċi minħabba l-Port Ħieles. Il-Ministru Michael Farrugia qal kif permezz ta' din l-iskema wieħed se jkun qed jissalvagwardja l-enerġija. Double glazing attwalment mhux biss inaqqas il-ħoss li jkun ġej minn proġetti li għaddejjin fl-akwati, imma anke jikkontrolla il-telf ta' sħana jew inkella frisk minn ġewwa djar. U allura ikun hemm bżonn inqas enerġija li tintuża. L-applikazzjoni se jintlaqgħu bejn 7 ta' Diċembru u l-aħħar tas-sena.